Permezz ta' kitba fuq Facebook li ex-kandidat nazzjonalista Georg Sapiano rrefera l-artikli ta' opinjoni fl-istess paġna fl-aħħar ħarġa tas-Sunday Times minn Adrian Delia u Alex Borg, iż-żewġ kontestanti fit-tellieqa għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Waqt li spazju moti iż-żewġ kontestanti fil-gazzetta kien identiku, Sapiano stqar li l-kontenut iżda jistimbolizza differenza totali bejn iż-żewġ kandidati, tant li juża l-espressjoni ironika li lanqas biss jinsabu fuq l-istess paġna. Sapiano li mhux l-ewwel darba li kritika lil Borg mindu tradixxa lill-istess Delia wara li kiser il-ftehim li kien hemm bejniethom u ħareġlu wkoll jikkontesta l-ogħla kariga fil-Partit Nazzjonalista, tenna li l-kandidatura tal-Għawdxi miset toffri l-ebda viżjoni li kapaċi jmexxi oppożizzjoni nazzjonalista, argumenta li kull ma juri Borg biss nuqqas kbir ta' esperjenza u maturità, tant li d-differenza fil-mod ta' kif it-tnejn qed jippreżentaw l-idejat tagħhom ma tistax tkun iżjed ċara, u saħaq li waqt li Delia qed jippreżenta idejat konkreti għal pajjiż inkluż fis-settur tal-kostruzzjoni, Borg ma ressaq xejn ta' sustanza f'opinjoni fuq nofs paġna tal-gazzetta. Sapiano komplejt li jekk il-Partit Nazzjonalista irid kap li jista' jġib tibdil reali, għandu jara li dan jipprovdi idejat konkreti li jistgħu verament ikunu utli. Iżda kompla l-problema li Alex Borg mhur jippreżenta l-ebda proposta li tista' tqajjem diskussjoni sura. Minn barrek Sapiano reġa' attakka regoli stretti imposti mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista u appella li għandu jkun hemm dibattitu televiżiv bejn iż-żewġ kandidati, xi ħaġa li Alex Borg qed jevita. Enfasizza li l-elezzjoni għal ħatra ta' kap nazzjonalista m'għandix tkun limitata l-artikli fil-gazzetti jew intervisti individwali għax it-tesserati tal-partit għandu jkollhom il-fakultà li jaraw u jisimgħu lil kandidati jiddibattu kontra xulxin l-idejat tagħhom.